L-ex ministru laburista Konrad Mizzi talab li l-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi li l-erba li ġej wara nofsinhar se jkun qed jidher quddiemu flimkien mal-avukati difensuri tiegħu. Dan wara li issa jilwal dan l-aħħar xahar jaħrab milli jidher quddiem il-PAC l-ewwel billi sfaċċettament ma derx imbagħad wara li qal li kien se jfittex avukati biex jiddefenduh iżda dawn ma setgħux jidhru ħarba kontinwa mill-lider u jwieġeb għad-domandi ta' dan il-Kumitat Parlamentari primarjament dwar il-kuntratt tal-elektrogas u dwar l-infiq ta' flus il-poplu. Qudiem il-PAC, Konrad Mizzi se jintalab ukoll iwieġeb dwar numru ta' deċiżjonijiet oħrajn korrotti meħudin minnu u li dwarhom hemm allegazzjonijiet mill-aktar serji. Matul dawn l-erba' ġimgħat li għaddew, il-PAC kemm il-darba sejjaħ lil Konrad Mizzi biex jidher quddiemu ħalli jagħti rendi kont ta' deċiżjonijiet li ħa, sal-punt li l-kwistjoni ittellat ukoll quddiem il-plenarja tal-Parlament fejn ukoll intalab biex jidher quddiem dan il-Kumitat. Fil-jiem li għaddew kienu lanqas għadhom għaddew 24 sija minn meta l-Prim Ministru Robert Abela iddikjara li d-deputati tal-Gvern ma kienu se jiddefendu lill-eks Ministru Laburista li ma rajniex li l-istess naħa tal-Gvern tivvota favur Konrad Mizzi fl-istess Kumitat Parlamentari waqt mozzjoni li resqu d-deputati nazzjonalisti membri fil-PAC Beppe Fenekadami, Kerel Aquilina u Rajin Kallus biex ikkundannat il-fatt li Konrad Mizzi reġa' ħarab milli jidher quddiem il-PAC. Minnaħa tiegħu fil-Parlament, il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech appella lill-membri parlamentari tal-Gvern biex quddiem l-iskandli u dak kollu li ħażin ma jibqgħux jaqbżu għal xulxin u jiddefendu lil xulxin. Bernard Grech wissa wkoll lill-membri tal-Gvern li mhumiex jiddejqu jiddefendu lil Konrad Mizzi li għarraba darba baqa' jaħrab milli jidher quddiem il-PAC fejn qal li dan insult u weġa' għan-nies. U staqsa għaliex din l-attitudni tal-Gvern u xi jaf Konrad Mizzi dwar kull wieħed u waħda mid-deputati tal-Gvern. Minħal oħra staqsa wkoll jekk il-Kummissarju tal-Pulizija u x'liberu liħu l-passi meħtieġa meta minflok arrestat u investigat mill-Pulizija Konrad Mizzi jinsab imsifer.